Selmulkom u nilqgħukom għal din ix-xandira diretta tal-Lectio Divina għal dan it-tielet ħadd fi żmien tar-Randani Mqaddis. Illum il-Lectio Divina sejra titmexxa minn Patri Martin Cilja tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl. Nagħtu bidu bil-kant tal-ftuħ. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-mulej ma'kom, jewħuti jinpolġu qalbna hawnhekk u li naqdu wkoll ma' dawk li qegħdin maqudin magħna permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali biex propju inkomplu nqazzu dan il-jum tal-ħadd, dan it-tielet ħadd tar-Randan bis-smigħ tal-kelma ta' Alla. Ibadhom mulejn jitolbuk fuqna għaddejja tiegħek l-ispirtu tas-smigħ għati lill-qaddejja tiegħek qalb li kapaċi tisma' biex bekk il-kelma tiegħek fil-ħajja tagħna tagħti l-frott. Kif tagħti l-frott
il-kelma li rċeviet il-Verġini Mbierka Marija, il-frott tal-ġuf tagħha, il-mulej Ġesu, u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. F'dak iż-żmien ġew xi wħud għand Ġesu u qalulu b'dawk il-Galilin li Pilatu kien ħallat demmhom mad-demm tal-vittmi tas-sagrifiċċji tagħhom. U Ġesu qabad u qalilhom: Taħsbu intom li dawn il-Galilin kienu iżjed mitinbin mill-Galilin l-oħra biex sofrew dan kollu? Le ngħidilkom, imma jekk ma tindmux, il-koll tintilfu bħalhom. Jew dawk it-18 ruħ li fuqhom waqa' t-torri ta' Silwa ma qatilhom, taħsbu intom li kienu iżjed ħatja min-nies l-oħra ta' Ġerusalemm? Le ngħidilkom, imma jekk ma tindmux, il-koll tintilfu xorta waħda. U qalilhom din il-parabola: Wieħed kellu siġra tat-tin imħawla fl-għalqa. Mar ifittex il-frott fiha u ma sabx. Għalhekk qal lil dak li kien jaħdimlu l-għalqa: Ara, ili 3 snin niġi nfittex il-frott f'din is-siġra tat-tin u qatt ma sibtilha. Mela qlaħħa, għax għalfejn se tibqa' tkiet l-art. Iżda dak wieġbu: Inti ħallija, Sinjur, għal din is-sena, sa ma nasqilha madwarha u nagħtiha d-demel. Id-dieħla għandha bnejn tagħmel il-frott, jekk le aqlaħħa. Il-kelma tal-mulej. Fi żmien tar-Randan, il-Knisja terġa' iddaħħalna fil-katekumenat. Tafu x'inhu dan? Mhux ħelu dan. Huwa proċess li nagħmlu biex nirċievu l-mamudija li l-Knisja tilfitu.
Il-ħajja tal-Knisja, il-pastorali tal-Knisja, ir-ruħ tal-Knisja kien propju il-katekumenat. Ir-rol prinċipali li kellu l-isqof u dawk li jgħinuh kienu jippreparaw il-katekumeni biex jirċievu il-mamudija. U r-randan twilet għalhekk. Biex aħna wkoll li rċevejna l-mamudija nerġgħu nagħmlu mixja ma' dawk li ħajirċievu l-mamudija biex nerġgħu fil-lejl qaddis tal-Għid inġeddu id-don li rċevejna. Ħajja ġdida mill-ilma u mill-Ispiritu Santu. Dik hija l-ħajja nisranija. U aħna tlifnija b'ħafna affarijiet oħra li mhumiex essenzjali. Il-ħajja nisranija hija possibilità li titwielet mill-ġdid, titwielet minn fuq, tirċievi id-don tal-Ispiritu Santu, il-mulej li jagħti l-ħajja. U allura ta' kull sena l-Knisja terġa' iddaħħalna ġo ċiklu ta' katekeżi intensa biex tippreparana għal jiem tal-Għid. Fosthom brigal ittina l-eżerċizzi spiritwali. Fej għal-ġimgħa aħna wkoll nimmeditaw biktar intensità fuq il-kelma ta' Alla. Illum huwa t-tielet ħadd. Fi tradizzjoni antika ħafna it-tielet ħadd tar-randan l-immaġni prinċipali hija s-Sammaritana. Fil-fatt is-saċerdot f'kull sena jista' jagħżel li jagħmel dan il-qari. Din il-mara li tagħmel dan id-dialogu ma' Ġesu fuq fejn tadura lil Alla, kif tadura l-Alla, kif taqta' l-għaġġ li hemm ġo fik. Mal-Knisja illum għax qed niċċelebraw is-sena si tagħtina Vanġelu ieħor li kellimna propju fuq il-konverżjoni. Wara 3 ġimgħat tagħtina Vanġelu li fil-qalba tiegħu hemm siġra li ilha 3 snin li min ħawwilha jippretendi, jistenna, ifittex li tagħti il-frott. Waħda mill-images, immaġni mill-iktar sabiħa ġo Knisja li qiegħda Ruma, ġo l-abside tal-Knisja ta' San Clemente viċin il-Pantheon. Knisja antika ħafna li mibnija fuq knisja oħra antika li taħta kien hemm knisja oħra antika li jaħsbu li kien ta' San Clement Papa. Jekk tmorru Ruma morru warawha, f'din il-Knisja antika tas-sena 1000 hemm abside. Abside hija l-biċċa ta' wara tal-Knisja. Hemm mużajk mill-isbaħ tas-siġra tal-ħajja. Jiena sewweħt li l-isbaħ mużajċi li hawn fil-knejjes din is-salib li sar siġra tal-ħajja li qed jinxteret mad-dinja kollha li l-eruq tiegħu jilħqu kullimkien u li l-frott tiegħu jilħaq lid-dinja kollha. Fuq din l-abside il-Papa Benedetto meta kien għadu Kardinal Ratzinger għamel meditazzjoni mill-isbaħ fuq is-siġra tal-ħajja. Għax il-ħajja nisranija hija mdawra ħafna mas-siġar. Tefaħħom ġo ġnien fil-bidu u tom is-siġar kollha imma f'nofs il-ġnien kien hemm is-siġra tal-ħajja u s-siġra tal-erf. U fl-aħħar fl-Apokalissi hemm siġra oħra fin-nofs tal-pjazza li l-weraq tagħha ma jitbirx li l-frott tagħha huwa dejjimi li min jiekol minn din is-siġra jgħix. L-Iskrittura mimlija b'din l-immaġni tant profonda ta' siġra. Is-siġra. Siġra hija simbolu kozmiku. Ġifieri, is-siġra għandha l-biċċa tas-sema il-weraq, il-biċċa li tmiss mal-art u taħt l-art. U ħafna drabi s-siġra minn żerrija żgħira tikber u tikber u tikber. Is-siġra hija simbolu kbir tal-ħajja nisranija.
hija propju simbolu tas-sema, tal-art u ta' taħt l-art, u anke s-salvazzjoni tagħna seħħet fuq is-siġra tas-salib. U allura tistgħu tifhmu għalfejn illum qudiemna l-Vanġelu jitfalna siġra. Il-Lut kellhom 3 siġar importanti. L-ewwel waħda id-Dilja. L-immaġni kbira tal-poplu Ludi kienet id-Dilja. Fit-Tempju ta' Ġerusalem fuq il-ħajt kien hemm Dilja kbira tad-deb. U Kristu jiddefinixxi lilu nnifsu jien id-Dilja, missier il-bidwi. Immaġni profonda tal-ħajja nisranija hija propju l-inbit, l-eneb, il-festa. U Kristu jaqbad mill-frott tad-Dilja u lilna jtijunna bħala is-simbolu l-iktar qawwi tad-dem tiegħu, tal-festa tat-tieġ. It-tieni siġra li għandha l-Bibja li ssir ta' importanza kbira ħafna hija s-siġra taż-żebbuġ. Għalhekk jiena noqgħod iż-żebbuġ għax is-siġra taż-żebbuġ. Il-Bibja mimlija b'din l-immaġni kbira, nieħu gost narakom titbismu għax il-pritki kollu serju. L-immaġni kbira taż-żebbuġ. Kristu anke jagħmel it-talba tiegħu fl-ort fil-ġnien taż-żebbuġ u Kristu jiddefinixxi lilu nnifsu mhux biss bħala d-Dilja imma bħala l-Messija, il-Kristos, dak li hu midluk bid-dilka, biż-żejt, bil-konsagrazzjoni. U l-poplu Alla kien iqis lilu nnifsu bħala żebbuġa imħawla li tagħmel il-frott. Poplu konsagrat lil Alla, ġens qaddis. It-tielet immaġni tal-Bibja tissemma fl-Antik Testament 44 darba hija s-siġra tat-tin. Dis-siġra tat-tin li wkoll tagħti il-frott iktar minn darba fis-sena. Is-siġra tat-tin li tagħti il-frott ħelu li Kristu Ġesu jikkwota 4 darbiet. Anka lil Natanjel fil-Vanġelu isibu taħt is-siġra tat-tin, is-siġra fejn il-poplu kien imur biex jitlob. U allura din għalina wkoll għandha importanza kbira li llum f'nofs ir-Randan terġa' tiġi ppreżentata qudiemna siġra. Għax Ġesu Kristu jqabbel is-saltna ta' Alla ma xi ħaġa li lilna taħsadna. Ma xi ħaġa vera żgħira, żerrija tal-mustarda, ħmira, mużbieħ. Oriġene jgħid xi ħaġa li hija impressjonanti, jgħid meta l-bniedem ħajjagħmel xi ħaġa kbira biex juri kemm kbira, jivvinta simboli kbar. Imma Alla meta ħajjagħmel xi ħaġa kbira juża dejjem iċ-ċokkon. U din Oriġene jinterpreta l-Verġini Marija. Meta Alla ħajjagħmel xi ħaġa kbira, iħares lejn iċ-ċokkon tal-Verġini Marija. Tantu hekk li l-Vanġelu jgħidilna Ġesu li s-saltna tal-Alla tixbaħ il-żerrija. Li anka Ġesu Kristu fil-parabboli tiegħu il-kelma qisha żerrija. Li l-bidwi joħroġ u jiżraħħa fuq l-art u jistenna li tikber. U dan iż-żmien tar-Randan u anke dan il-ħin tal-katekeżi tagħna huwa l-ħin fejn tinżera f'qalbna iż-żerrija tal-kelma. Anke l-anja tal-anjiet tpoġġi wieħed mill-immaġni profondi s-siġra tat-tin għax hija s-siġra jekk tiftaħ tina tafu li mimlija żerrija. U allura bħas siġra tar-rummien hija l-simbolu tal-fertilità tal-ħajja l-ġdida. U anke l-Apokalissi, kapitlu 6, vers 13 jispiċċa wkoll bis-siġra tat-tin. Il-kwiekeb tas-sema bdew jaqgħu bħal siġra tat-tin li tarmi il-frotnej tagħha meta jħabbata rief nurieħ.
Iwa, jiena xi ħaġa timpressjonani, hemm rabta kbira bejn il-Vanġelu u n-natura. Is-saltna Talla hija xi ħaġa moħbija li għandha bżonn min jieħu ħsiebha biex tikber. L-iktar ħaġa importanti fil-ħajja nisranija mhux li nkunu perfetti, imma li nkunu fi proċess ta' growth. Jien nikkwota ħafna x'vera toġobni l-kwotazzjoni profonda ta' San Girgor ta' Nizza li jgħid sin is failure to grow. L-ikbar dnub hija li inti teħel, li inti ma tikbirx. U l-grazzja tal-Alla fina isa żerrija miżruha li għandha bżonn issib art tajba biex tikber. U żmien tar-randan aħna anke wara t-tielet ħadd irridu noqogħdu tikka bil-kwiet u naraw jekk is-siġra, jekk iż-żerrija, jekk il-kelma li l-mulej ħawwilx f'qalbna jekk kibritx jew le. Fil-ħajja għandek bżonn tiżen, tkejjel biex tara jekk kbirniex. L-immaġni profonda ta' Alla hija ta' bidwi li b'paċenzja kbira jiżra u jistenna li dak li żera jikber. Imma llum f'din il-parabola partikolari ta' Ġesu jagħtina żewġ attitudnijiet ta' x'jiġri minn siġra li ma tagħtix frott. Alla jistenna li nagħtu il-frott. Alla investa fina żmien, il-ħajja, il-karattru, il-fidi u jistenna li dil-ħajja tagħna ma tkunx siġra bla frott, taħli l-art, tkit l-art, imma tagħti l-frott. U quddiem din l-għażla hemm żewġ options. L-ewwel waħda aċċata, neħħiha, elimina, tħallix tisraq l-art, tkit l-art. Din l-ewwel option. Tam tafu li anke bħala knisja ħafna drabi aħna ħadna din l-option, naqtaw l-irjus. Niskomunikaw, naqtaw il-barra, mhux magħna kontra tagħna, din ma tantx hija option evanġelika. Hawn min jagħmilha man-nies din l-option, ma taqbilx miegħi barra. Ma tkellimniex, ma nkellmekx. Ma niġix narak iżjed. Tajtni mill-wirt naqtak minn ħajti. Din hija option li tista' ssir għażla ta' ħafna minnha. Taqta' barra. Toħloq ghetto. Minflok il-kelma ta' Ġesu minn mhux kontra tagħna huwa magħna, aħna nużaw bil-maqlub minn mhux magħna huwa kontra tagħna. U di tot araw kemm familji ma mkissrin għax jaqtaw li xi ħadd barra. U Kristu fil-Vanġelu speċjalment ta' San Ġwan għandu kliem mill-iktar profond min jiġi għandi jien ma nkeċċieħx il-barra, jien ma ġejx biex nikkundanna. Bin il-bniedem ma ġiex biex jeqret imma biex isalva. Musbiħi nemnem ma jitfiħx, qasba mġenġla ma jkissirix. Di delikatezza kbira ta' Alla li l-options tiegħu mhumiex li jkisser, mhumiex li jfarrak, mhumiex li jaqta' l-barra, mhuwiex li jikkundanna, Ġesu din ma jagħmilha qatt. Jaħalliha f'idejn il-missier biex jagħmilha, meta jridu kif iridu. Ma min jifhem fir-raba hemm option oħra x'tista' tagħmel. L-option li dan il-bidwi joffri lil dan li mgħallem jgħidlu għatija ċans ieħor. Iżbora, tqaċċat kulħadd jaf, tiżbor titkun tas-sena. Le jew iva. Jekk nipprova niżbora jien siġra miskina, jekk tiżbora in the wrong time, jekk tiżbora iżjed milli suppost, tagħmilha ħsara mhux il-ġid. Aħna għandna ġnien il-kunvent u ftit ilu għandna koppja jiġu jgħinuna u ġew jgħinuna qalu li kemm nixtieq irranġalek il-ġnien, qed ilhom irranġaw. U daw daħlu ġol ġnien u jien wara xi satej mort nara x'qed jagħmlu ħantihom tazza kafè
u blawċi ngħidu kien sa tad-dini. Għax daw qabdu l-ħaxix kollu li kien hemm, u kellna l-Boganvilla, għalu li fader bekk tikber is-siġra. Tizbora, sa tara kif tikber, sa tara kemm terġa' tella, kellha ħafna weraq ħżina. Dawk jerdaw ħafna mill-art u ma jagħtu xejn. Kristu joffri għalina fir-Randan din l-għażla. Jekk taqbdu l-Vanġelu li jinqara propju fl-aħħar ċena, meta Kristu jgħid jiena d-dilja u missier il-bidwi, kull fera fija jiżbora, inaddafa, jamilla bil-Grik il-kelma hija katarsi. Ineħħila dak li huwa żejjed ħalli jsaħħaħ dak dik il-werqa li minna tittoħroġ il-fjura, irid joħroġ il-frott. U dan huwa żmien tar-Randan. Ir-Randan ta' vera huwa żmien li fih inħallu lil Alla jagħmel fina l-operazzjoni li litteralment jiżborna. U din ħafna drabi mhijiex option tagħna, għax meta xi ħaġa tinżabar l-ewwel attitudni tkun li tiġi jarwina, li ma tibqax sabiħa kif kienet. U inti x'ħadd iżbor minn ħajtek f'dan ir-Randan? X'tip ta' katarsi irid jagħmel il-mulej u tafu li ħafna drabi iż-żabra u l-imqas taż-żabra jagħmlu Alla b'ċirkustanzi li aħna ħafna drabi ma ntuħx permess li jagħmilha. Dawk il-koppja forsi qed jisimgħuni li ġew jagħmlulna l-ġnien, tieku qaluli biex jagħmlu li jagħmlu, konilhom thank you very much, erġgħu lura Malta u ħallu kollox kif inhu. Għax jekk inti tiżbor x'imkien għal ftit żmien tkollok il-paċenzja li ma tibqax sabiħa daqskemm kienet tidher, imma biex tissaħħaħ. U aħna din iż-żabra Alla jagħmilha f'ċirkustanzi fil-ħajja tagħna li inti ħafna drabi Alla ma jikkonsultax miegħek. San Ġwan tas-Salib għandu frażi fl-ispiritwalità li hija vera profonda, jitkellem fuq l-ispiritwalità attiva u l-ispiritwalità passiva. Tafu d-differenza bejnietom? San Ġwan tas-Salib jgħid l-ispiritwalità attiva hija l-affarijiet kollha li tagħmel int biex tersaq lejn Alla. Tmur għall-Ewkaristija, tiġi tisma' l-kelma tal-Alla, tmur l-eżerċizzi, is-sum, l-affarijiet. L-ispiritwalità passiva u jiddefinixxiha hekk San Ġwan tas-Salib, dak kollu li Alla jagħmel mingħajr il-permess tiegħek biex inti tikber. Xi kultant jagħtik naqra daqqit ta' sieq. Għax biex tikber titlaq mis-sigurtà ta' dak li għandek. Biex tikber, growth implies pain. U aħna rridu l-growth imma ma rridux il-pain. It-tfal biex jikbru ma tistax tpoġġihom fit-tajjar. Rridu jaqgħu u jerġgħu iqumu u jerġgħu jaqgħu u jikkrullaw u jiġru u jekk noqogħdu fit-tajjar bħalma minna fil-COVID, ma jkollniex antibodies biex jiġġieldu l-mart. Allura meta qadna ġewwa fil-COVID, meta ġie l-ewwel riħ normali, ħafna kienu kważi ħajmutu. Il-ġisem tagħna biex jiżviluppa l-antibodies irid imiss mal-mart. U r-ruħ tagħna l-istess. Il-ħajja spiritwali hemm momenti fil-ħajja li aħna għandna bżonn ma nirreżistux lil Alla li jiżborna. Għax Alla tagħna qatt ma jiżborna biex aqaċċatna, Alla tagħna jiżborna biex tagħti frott iktar. Kemmi profonda l-kelma li għandna llum fil-Vanġelu għatija ċans ieħor. Dak kun nisrani. Il-Patrik tad-Desert għandhom żewġ quotations li jiena ngħidhom kuljum li nnifsi. Kien jgħidu għal-novizzi tagħhom, in-novizz kien imur dal-Patrik tad-Desert u jgħidu x'għandi nagħmel missier biex insir qaddis. U kien jgħidu żewġ affarijiet.
1. Ibda kull jum mill-ġdid. Every day you can start anew. Kull jum min jitlob il-brevjar ħanibdew il-ġurnata ngħidu jekk illum tisimgħu leħnu la twebsux qalbkom. It-tieni waħda, għallu poġġi l-borma tiegħek fuq in-nar. Għallu xi ġifieri missier. Għallu għejn ħan jihdok fil-foresta. U ħadu fil-foresta u kien hemm balla annimali feroċi bil-ġuħ u kien hemm borma u fija kien hemm il-laħam u kien hemm imma kienet fuq in-nar. Għallu sakemm dik tkun fuq in-nar taħraq l-ebda annimal milli hawn fil-foresta anke jekk mejjed bil-ġuħ ma jmissa. Imma x'kien tibret għallu jiddeverawha. U għallu qalbek l-istess. Sakemm qalbek tkun fuq in-nar, l-ebda persuna, l-ebda xitan, l-ebda sitwazzjoni ma jikkolilek. Imma x'ħin il-qalb tiegħek tiġi la kisħa u laqqas ħun jibilawk. U fil-ħajja nisranija jekk irridu li aħna nagħmlu din il-mixja ta' qdusija, dawn huma żewġ elementi li huma importanti. Taqta' qalbek qatt. Qaċċata, aħna x'inqaċċtu mill-qalb tagħna? Persuni li weġġawna, ħalli ma jweġġawnix iżjed? It-tama, qed nagħmlu s-sena tat-tama, ħafna minna ngħixu b'nuqqas kbir ta' tama, u spiċċa kollox, u kif spiċċajna, u dejjem l-istess, daw il-kliem jekk tismagħhom ħafna fil-knejjes daw, jaqabduk il-ħakk. Għax il-ħajja nisranija kollha hija proprju mixja ta' ċans ieħor. U dis-sena li Alla jtina ekstra għatija sena oħra. F'dis-sena hemm bżonn li nagħżaq madwarha u nitfala x'ħaj jitfala l-fjuri? Id-demel. Tom tafu x'inhu d-demel? Qed fil-pridka ma nistax ngħid eżatt x'inhu. Aħna fil-ħajja tagħna xi kultant tħoss li Alla qed jitfalek id-demel. Imma d-demel isir fertilizzant. Xi kultant inħossuna nomu fid-demel, fil-ħama, fit-tajn. Wieħed mis-salmi tant sbieħ, Salm 40 jgħidlu erfajtni minn ġol ħama u t-tajn u tellajtni fuq il-blat u qed li f'ommi għanja ġdida. Għal min jemmen anka d-dnubit tagħna, id-demel tagħna, il-ħmiġ tagħna f'idejn Alla jista' jsir fertilizzant. Jista' jagħtina qalb umli. Jista' jagħtina l-ikbar teżor li għandu bżonn il-bniedem, il-kompassjoni. Aħna ħanżalvaw bil-kompassjoni. Għax Alla ma jillimitax lilu nnifsu mir-riżultat li aħna ġibna sissa, imma jibqa' joħlom fina fir-riżultat li nistgħu nagħtu għada. Għal Alla l-isterilità li qed ngħix illum ma żommux milli jibqa' jinvesti fija. Kemm hija inkredibbli li ż-żerrija jitfaħħa kull imkien, mhux kull imkien taqbad, għax ma tiddependix miż-żerrija. It-tieni qari li qrajna llum fil-liturġija minn San Pawl Apostlu jgħidilna mhux kollha għamlu l-vjaġġ, mhux kollha kielu mill-manna, mhux kollha raw is-sħaba, mhux kollha mxew wara Mosè, imma mhux kollha daħlu. Mhux kollha niġu l-Knisja, mhux kollha nagħmlu l-istess affarijiet, mhux kollha nsara, imma l-grazzja t'Alla jiddependi kif tirċivija. Jekk qalbek imagħluqa ma tidħolx. Jiddependi minna din is-sena ekstra li Alla qed jagħtina hija żmien li fadalli biex ngħix biex il-grazzja t'Alla sseħħ fija wkoll għax il-glorja ta' Alla huwa l-bniedem li huwa ħaj. Il-bniedem li ħajtu jagħmel il-frott, il-bniedem li jikber. L-iktar ħaġa importanti hija li jien ma neħilx.
li jiena nikber. Il-ħajja nisranija kollha ddur mal-ħajja u biex ikun hemm il-ħajja irid ikun hemm dejjem growth. Għax il-kontra ta' din dak li lilna jaqtana hija l-qtih il-qalb. L-arma l-iktar profonda tax-xitan hija l-qtih il-qalb li jaqtalek qalbek. Minnek innifsek, l-ewwel wieħed, u kemm ħaddum tmur tqer l-istess affarijiet ta' għalada u kemm ħaddum tipprova mill-oħrajn u daqs kemm intihom chances u nipprova u dejjem l-istess u jien ma nafx li ħajrġgħu jagħmlu hekk. Anka minn Alla taqta' qalbek, tgħid ma laqqas Alla ma jista' jagħmilha di. L-ikbar arma tax-xitan hija dejjem l-qtih il-qalb. Ix-xitan huwa kattiv ma mhux oriġinali, dejjem l-istess, taqbdu. U waħda mill-iktar affarijiet kbar hija l-qtih il-qalb, din hija l-frott tal-ġisem. Li tiġġudika lill-oħrajn, li tkun kritiku u li tkun ċiniku. Ħanerġgħu, sa jiġu nies. Niftakar meta qaddist jien l-ewwel darba kont qed nagħmel prit kek u kont daqsxejn imsaħħan qed nipprova u kien hemm qassiss dħal ġo sagristija qal li se jgħaddilek fader ħadd għaddi sena ma tqaddes. Kelli n-nar jaqbad u tefa' li bar mill-ilma. Kemm sabiħa n-naħa l-oħra hu. Llum il-kunvent għandna żagħżugħ daħal magħna u ġie jurini ikona li qed jagħmel qed ipinġi ikona. U jistajt ngħidlu di qed pinġi sabiħa wkoll. Jew kellha stajt ngħidlu kif qedlu isma' proset, il-mamma mija, inti kapaċi tpenġi daqshekk. Għadu jibda dan, int kapaċi tagħmel din. Aħna nistgħu jew nagħmlu l-kuraġġ il dak li jkun. Mqar kelma taġi li proset, grazzi, thank you, taf kemm għejntni, message xi kultant li xi ħadd. Hemmhekk nkunu nitfgħu l-fertilizzant, nkunu nitfgħu l-ilma, nkunu qegħdin noħolqu l-kanal biex il-grazzja taħdem. Jew inkella nqaċċtu. U kull min qaċċat fl-aħħar jaqaċċtu lilu mbagħad. Għax dak li tagħmel jagħmlulek, jekk inti qasba mġenġla ma tkissirix u mużbieħ inemnem ma titfiex ma jitfux il-mużbieħ tiegħek. Imma jekk inti kollox taqta, mbagħad għax bl-istess kejla ħadd kejlu intom ħajtkejjel lilkom. Dan huwa l-bniedem il-qadim li jrid imut. Il-qalba tar-randan hija l-mamudija u l-qalba tal-mamudija hija le u mewt. Fil-battisteru, meta konna niżlu n-nies fil-battisteri, dnub li tlifnija, tinżel fil-battisteru biex tmut, biex todos. Ħafna mill-battisteri kienu jkunu forma ta' qabar. Biex inti tidħol ġo dak il-qabar u tħalli dan il-bniedem tagħna imut biex jitwieled il-ħajja l-ġdida. Kristu mhux iqaċċat, Kristu ilaqqam. San Pawl jgħid li l-mamudija hija tilqima. Tafu x'di tilqima? Meta jkun hemm siġra tal-bakkaljaw li xi ħadd ilaqqama u dik is-siġra minflok tagħti l-frott ikun bakkaljaw tibda tagħti l-arinċ jew l-mandolin jew xi ħaġa vera tajba. Aħna bħala nsara il-frott tal-ġisem bakkaljaw. Il-frott tal-Ispiritu hija tilqima f'Ġesu Kristu. San Pawl jgħid intom kontum laqmin f'Ġesu Kristu. U aħna jekk irridu li ħajjitna tagħti il-frott, irridu nħallu din it-tilqima, ninżaw l-bniedem il-qadim u nibnu l-bniedem il-ġdid. Wieħed mis-saċerdoti qaddisa ta' dan is-seklu, tas-seklu ieħor kien David Maria Toroldo, saċerdot minn Milan. Għandu ħafna kodba. U minnhom jgħid li l-ikbar żball li jista' jagħmel il-bniedem huwa fuq Alla. Għax jekk fuq Alla jġiba ħażin, l-affarijiet kollha jiġu ħżiena, il-mod kif jaqra l-istorja, il-mod kif jaqra ħajtu, il-mod kif jaqra l-mart, il-mod kif jaqra n-nies. U għalhekk l-Vanġelu tal-lum jibda bl-ewwel biċċa li jgħidilna Ġesu fuq dawk li Pilatu qatilhom u tefaddem tagħhom mas-sagrifiċċju u jgħidilhom isma' dak taħsbux li kienu iktar ħżiena minnkom ta'?
Jew jitkellem fuq id-diżastru tat-torri li waqgħu qatel 18 ruħ u Ġesu qed jgħid isma' Alla tagħna mhux kattiv. Alla tagħna ix-xogħol tiegħu fil-ġenna mhux biex joqgħod jiġġudika nitfaħ l-infern dak inneħħuh, dak nirran Alla tagħna mhux hekk. Ħafna nies għandhom immaġni żbaljata ta' Alla. L-evanġelizzazzjoni tfisser Ġesu Kristu ġie biex jagħmel minn Alla aħbar tajba. Mhux hekk, ma jqaċċax. Dejjem jagħti ċans ieħor. Aħna ħafna drabi għandna ħafna idejat fuq Alla u l-idejat joħolqu l-idoli. Aħna għandna bżonn ikonna esperjenza ta' Alla. Għax Alla lilna dejjem jgħidilna f'Ġesu kull ħaġa li hemm fil-Vanġelu. Tiftakru meta ħassilhom saqajhom? X'qalilhom wara? Tafu x'għamiltilkom? Issa għamlu intom ukoll. Naħfrilkom dnubietkom kif intom ukoll taħfru lill-oħrajn. Intikom ċans ieħor biex intom ukoll tagħtu ċans ieħor lill-oħrajn. Tiftakru għal parabola ta' dak li kellu ħafna dejn u mar jibki għand is-sultan u qallu aħfilli qallu ma nistax inħallashom laqasek inbih kollox u s-sultan ħafillu dejnu mbagħad ħareġ u kien dak il-qaddej kellu jagħtih żewġ pastizzi u kafe u tefgħu il-ħabs. Qallu wara li ħfirlek dak kollu ma stajtx inti taħfillu naqra lil ħuk. Il-Vanġelu tal-lum għandu konsegwenza kbira. Għax aħna għandna ħafna nies minn ħajjitna li qtajnihom il-barra. Aħna għandna ħafna nies minn ħajjitna li qatt ma ntuhom ċans ieħor, gidimni darba, issa żeggek jerġa' jigdimni. Weġġani ma issa nżommu 7,000 il-bot. Din hija l-immaġi tan-nisrani. Aħna rridu nitalmu naqraw is-sinjali taż-żminijiet. Il-Vanġelu tal-lum tu kien naqraw kif jibda b'dik is-statement ta' Ġesu li jgħid kapaċi taqraw is-sema u l-art u kapaċi taqraw l-irjieħ u mhux kapaċi taqraw il-ġrajiet li għaddejjin minnkom. Il-ħajja spiritwali, din iż-żabbra li Alla jrid jagħmel, din is-siġra li Alla jrid irabbi fina, tittejna biex nitalmu naqraw ir-realtà. Jekk xi ħadd jibgħat li ittra imma jibgħat li bir-Russu, jien m'iniex kapaċi naqra. Forsi jkun batili Vladimir Putin, ma nkunx kapaċi naqra. U aħna ħafna minna l-problema mhux m'hawnx kapaċi naqraw l-ittra, mhux kapaċi naqraw x'qed jgħidilna Alla bħajjitna. Kull ġrajja li tiġri irridu nitalmu niddikodifikawa. X'inhu jgħid li Alla b'din iċ-ċirkustanza? X'inhu jgħid li Alla bħija li waqgħu miet? X'inhu jgħid li Alla f'mument wieħed b'saħħtu u jimrat? U persuna li x'inhu jgħid Alla bihom dal-ġrajiet? Il-ħajja nisranija hija li aħna bil-mod nitalmu naqraw din il-lingwa ta' Alla. Il-Bibja mhux kulħadd ħajaqra, il-Knisja mhux kulħadd ħajjiġi, imma ħajtu kulħadd għandu. U Alla l-ewwel li jitkellem fl-istorja, fil-ġrajiet u jixtieq li aħna bil-mod ninterpretaw ħajjitna. Il-bniedem jiffrustra ruħu meta ma jistax jifhem għalfejn. Ġimgħa l-oħra kont qed nagħmel l-eżerċizzju kien fuq television u xi ħadd li ma nafux jiena bagħat li message twil immens u qal li fader jien mitlu neputi b'inċident. Għalli fader jien dejjem kont imur il-Knisja, jiena bniedem nemmen falla, imma di ħarbtit li l-fidi tiegħi kollha ma nafx għalfejn. Kien l-iktar neputi close li qatt kelli. Dawn huma l-mumenti li aħna u ħadd minna m'għandu l-ansere, għal ma nkunux bravi nippruvaw nagħtu l-anser aħna. L-istess ġimgħa ilu kellna grupp ta' żgħażagħ jagħmlu rtiri l-kunventana u wieħed minnhom ma kontx naf jiena żagħżugħ hekk qiegħed fi grupp karizmatiku, grupp jmexxi grupp ukoll u ħin minnhom għal ħankellmek naqra fader qalli twildiet li tarbija b'diżabilità qalli ara ma tiġix tgħidli li rigalta qalli kulħadd jgħid li rigal qalli għalissa mhux qed narajk. Il-ħajja tiegħu tinbidel totalment. Kif ħanaqra l-imħabba ta' Alla meta dak li nirċievi
fajnejja ikun demel. Kif ħan induna li dak id-demel bil-mod il-mod huwa fertilizzant. Jisu tabib li tjagħmel operazzjoni forsi tjaqtali biċċa minn ġismi imma biex isalvali ġismi kollu. Il-ħajja nisranija, il-kelma li qed nisimgħu fir-Randan hija dur, ikkonverti, tbiddel. Ħallu lill-Alla jħabbibkom miegħu. U x'inhu l-iskop ta' siġra li tagħti l-frott? L-aħħar kelma. Il-frott aħna nikluh, mhux hekk? Le? U nasruh. Imma l-iskop propju tal-frott mhuwiex biex nikluh. Fin-natura l-iskop tal-frott huwa iż-żerriegħa. Biex dik is-siġra permezz taż-żerriegħa ħafna drabi l-frott ikun ħelu ħalli jikluh la safar biż-żerriegħa b'kollox, u meta jkakku x'imkien, dik iħawluha x'imkien ieħor bid-diżeffintant b'kollox, bil-tikber. Aħna l-ħajja tagħna meta Ġesu qed jitkellem nagħtu l-frott fisser li aħna rridu ħarsu lejn nfusna u naraw jekk il-fidi tagħna u x'qed tasal fl-oħrajn, iż-żerriegħa. Jekk it-tama tagħna hix fl-oħrajn, jekk il-ħajja tagħna hijiex fl-oħrajn. Li tagħti l-frott tfisser li tħalli lill-Alla u kemm hu sabiħ. Kemm hi xi ħaġa rari li rajna f'dan il-weekend hu. Il-frott tal-ħajja ta' Isqof li kien dajjef li pubblikament qal li kellu bżonn nimur għand psikjatra, li kien għaddej minn depression, imma li kull min tkellem fuqu nies ta' Knisja, nies mhux tal-Knisja qalu kemm kien qalbu tajba. Jekk tmut u jgħidu kemm int qalbi, laħa jgħidu jekk kienx Monsinjur jew Isqof jew kienx bil-meter jew bil-kappa, u laħa jgħidu jekk kemm kellux flus jew kemm kellu PhD. Meta jgħidu kemm int qalbek tajba, Alla meta ħajġġudikani jgħid San Ġwan tas-Salib, ħajġġudikana fuq l-imħabba. Jekk xi ħadd li kellu rol bħalma kien dan Arċisqof, imma li kellu qalbu tant tajba. Jiena kelli grazzja li kont nafu ftit, forsi l-iktar Isqof li naf, għax kont ngħix fil-kunvent ma' patri minn tagħna Fader Bonavija li kien ċerimonjur tiegħu, allura kien darba kien jiġi jew waslu jew jgħaddi għalih u jidħol ma kemm sabiħa li tisma' poplu sħiħ jirringrazzja lill-Alla għar-raj. Għax il-frott tal-ħajja tiegħu kien tjubija. Minn mismija u ħafna nies li mismagħhom raw fih missier. Saċerdoti li raw fih mhux minn jikkuġġudikhom jew jidhom jibżgħu minnu, missier. U jien jekk immut il-lejla x'jgħidu fuqi? U inti x'frott tat ħajtek? U liedek, ħajtek, il-fidi, mhux kollu naraw il-frott. Il-frott ma jiddependix biss minna, imma jekk ħajti tat il-frott, allura ħajti tat iż-żerriegħa. Għandna x'ngħidu fl-Ave Marija? Il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. L-iktar frott kbir li jista' jagħti persuna hija l-frott li tagħti il-Verġni Mbirka semat il-kelma ħallit l-Ispirtu jiffekonda u l-frott li tat hija l-ħajja lid-dinja li tagħna l-mulej Ġesu. Imma sabiħ meta tara nies li huma kuntenti għax ħajjithom tat il-frott. U fit-tielet ħadd tar-Randan aħna qegħdin niġu ffaċċjati b'din il-kelma propju li wara dan iż-żmien tar-Randan 2025 il-Vanġelu qed isaqsina, l-mulej qed isaqsina permezz tal-kelma qed tagħti frott ta' konverżjoni. Il-mixja tiegħek wara Ġesu qed iġġib fik il-metanojja, il-bidla tal-mentalità. U nagħlaq b'istorja ta' film. Ma xekk vera jew le, imma jiena timpressjonani. Hemm film jismu A Walk in the Clouds. Li jitkellem fuq storja ta' mħabba imma li ġrat f'ambjent ta' raġel Taljan li mar jgħix l-Arġentina u dan miegħu meta mar l-Arġentina ħa l-eruq ta' Emba. Għax fil-post fejn kien joqgħod l-Italja fit-Taskini kien hemm ħafna eneb. Meta mar bil-vapur ħamijaw l-eruq ta' dawn l-eneb
u ħawilhom u il-mod dan kellu ħafna eliqi iżviluppa il-vineyards, iżviluppa fejn jagħmel l-eneb u kellu l-fabriki nies jaħdmu miegħu u l-film juri xena jala hekk fil-verità. Meta darba minnhom dan kien qed jiġġieled ma' xi ħadd u kien fis-sakra xorob ħafna mill-inbit li kellu fil-vinja u dan ikollu lampa u b'saħħna u brabja u fis-sakra jitfaħħal li xi ħadd. Din taqbad l-eliqi kollha tiegħu jinserta kien ħafna riħ u kien kollox niexef u kull ma għamel jiġi suf. U jintefa' f'kantuniera jibki meta ġib sensieħ li kull ma għamel f'ħajtu snin kollha ta' ħajtu jarhom qudiemu maħruqa. Sakemm wieħed mar fil-post fejn kien dan jiftaħar li ġab l-ewwel xtili tal-eneb, ħareġ din il-xitla li kienet mqabda imma l-eruq ma kinux qabdu, kienu għadhom ħajjin. U jnaddafhom b'mus u f'daqqa u l-ħin x'kien jara din tara f'wiċċu tara t-tama u jgħidu it's still alive. We can restart again. Il-ħajja nisranija kollha hija din. Kif bdejni ir-randan ir-rmiet kollha spiċċa. Kif nibdew il-lejl tal-għid nar. Anke jekk qudiemna ħafna affarijiet ikunu jidhru qishom maħruqa u qishom spiċċaw, aħna dejjem l-għażla nittamaw għax jekk ma titmiss ġewwa, jekk ma tmissi l-qalb, meta San Bażilju l-Kbir qalulu x'inhu s-sinjal li tkun nisrani? Għalilhom rikominċare sempre. Terġa' tibda mill-ġdid. Intolbu lil Mulej li dan ir-randan jallimna nerġgħu nibdew mill-ġdid u nħallu ż-żerrija li żera Alla fina tagħti il-frott. Bil-wifqa? U nixbru t-talb tagħna fit-talba li għallimna l-Mulej Ġesu, missierna li inti fis-smewit, jitqadis ismek, tiġi saltnatek, ikun tint kif is-semek da fl-art. Ħobżna kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u daħannix fi tiġrib iżdeħ l-isna mid-deni. Nitolbuhom. U missier inti rid li ibnek jiġi fid-dinja bħala d-dilja vera u jixtieq li tagħha aħna nkunu il-frijej. Ġi fid-dinja biex jiżra ż-żerrija u jemmen fiż-żerrija li jiżra. Ġi fid-dinja biex joħloq fina il-bniedem il-ġdid maħluq fuq is-sura u x-xbija ta' ibnu. Nitolbuk li dan ir-randan inħallu din il-kelma tkellem il-qalbna u jekk illum nisimgħu leħnu ma websux il-qalb tagħna għal ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Il-Mulej magħkom u tinżel fuqna l-barka ta' Alla li lilna jħobbna, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Immorru ħuti nkomplu ngħixu dan ir-randan fil-paċi ta' Kristu.
Grazzi li kontu magħna għal din il-Lectio Divina mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu, fejn wassalnilkom ir-riflessjoni ta' Patri Martin Cilja dwar il-Vanġelu ta' dan it-tielet ħadd tar-Randan. Fakrukom illi kull nhar ta' ħadd inkomplu bil-Lectio Divina illi titwassalilkom mis-Santwarju ta' Pinu. Infakru wkoll illi il-ħsad tar-Randan imqaddes fl-4:30 ta' filgħaxija l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma imexxi Via Sagra Djoċesana tul l-istazzjonijiet tal-Għolja ta' Ammar. Din titlaq minn quddiem is-Santwarju ta' Pinu u tixxandar ukoll fuq il-mezzi soċjali. Il-lejla tajba lil kulħadd.